Fawdex ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat wafdat iktar mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Dan skont stħarriġ tal-Malta Today ippubblikat il-ħadd filgħodu li analizza l-preferenza tal-voti f'distrett li għal snin twal kien meqjus bħala fortizza nazzjonalista. Xi ħaġa li ma baqgħetx realtà fl-elezzjoni tal-2013 u wisq anqas illum bl-analiżi tal-Malta Today turi kif il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil għadu lura ferm milli jikseb dak li l-Partit Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi kellu fl-2008. Elezzjoni li l-Partit Nazzjonalista kien rebaħ biss b'madwar 1000 vot. Min para l-preferenza tal-ima partit se jivvotaw, dawk li wieġbu li stħarriġ intalbu jgħidu kif jiklassifikaw lil Prim Ministru u lil kap tal-Oppożizzjoni. Kellhom jagħtu vot minn 1 sa 5, b'5 jkun l-iktar wieħed b'saħħtu. Kien hemm 26% li taw vot 5 lil Prim Ministru u kienu biss 17.6% li taw vot massimu lil Simon Busuttil. Jekk jieħu l-medja wieħed isib li Joseph Muscat kiseb 3.1 minn 5, fil-waqt li Simon Busuttil 2.9. Mal-Laburisti Fawdex il-Prim Ministru għandu punteġġ iktar qawwi milli Simon Busuttil għandu man-Nazzjonalisti. Intant li stħarriġ jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu vantaġġ minimu ta' inqas minn 2% Fawdex. Jingħad li hemm iktar minn 30% ta' nazzjonalisti li fl-aħħar elezzjoni għażlu l-Partit Laburista l-ewwel darba li m'għandhomx ħsieb jaqilbu l-vot. Fuq kollox, anke jekk il-Partit Nazzjonalista seta' gwadanja xi wħud milli tilef fl-aħħar elezzjoni, xort għandu problema ġdida. Għaliex li stħarriġ jgħid li 7% minn dawk li fl-aħħar elezzjoni għażlu l-Partit Nazzjonalista din id-darba se jagħżlu Labour. Dan juri li Fawdex il-Partit Laburista għadu qed jikseb appoġġ fost nazzjonalisti tradizzjonali, tajt il-Malta Today fl-analiżi tal-istħarriġ.